Qed issir reviżjoni tal-politika tal-migrazzjoni ta' pajjiżna biex din tkun aktar adattata għal realtajiet u l-bżonnijiet tal-preżent u l-futur. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt la oħra ta' konsultazzjoni ta' qabel il-budget fejn iltaqa' mal-Assoċjazzjoni ta' minħaddem l-MEA. Il-Prim Ministru irrimarka l-ħidma tal-Gvern quddiem direzzjoni ġdida li ħa biex jindirizza sfidi u bżonnijiet ġodda li ġew xprunati mis-suċċess ekonomiku li kiseb pajjiżna fl-aħħar snin. Filwaqt li rrimarka li dan is-suċċess ekonomiku irid ikompli jiġi assigurat b'mod għaqli, Dr. Abela sostna kif dan issa irid iwassal għal prijoritajiet ġodda fosthom kwalità ta' ħajja aħjar, infrastruttura aktar b'saħħitha, investiment dirett barrani ta' valur miżjud u aktar impjiegi ta' kwalità. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza li l-Gvern jibqa' jkun ta' spalla waqt li inċentiva lil min iħaddem. Hawnhekk semma bħala eżempju li fi żmien li ġej se jkun hemm tnaqqis tat-taxxa li se tolqot l-aktar lil middle class pajjiżna. Wara li s-sibt li għadda fakkar kif it-tkabbir ekonomiku nazzjonali qed jippermetti tali benefiċċji, Dr. Abela sostna tnaqqis fit-taxxa se jkollu effett doppju, inkluż li l-introjtu ikun aktar imsaħħaħ u allura iwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar u li tiġi inċentivata aktar il-produttività tal-ħaddiema. Mal-MEA il-Prim Ministru wkoll tkellem dwar is-suq tax-xogħol lokali u l-ħidma li diġà saret biex tiġi indirizzata ir-realtà ta' ħaddiema aktar milli meħtieġ f'ċerti setturi partikolari.